l-immigranti irregolari, il-Musulmani, dawk il-persuni ta' oriġini Arbija jew Afrikana u dawk il-persuni li qegħdin ifittxu l-ażil huma l-aktar li ntlaqtu minn każi ta' razziżmu u diversi forum ta' diskriminazzjoni abbażi ta' razziżmu u abbażi ta' reliġjon għaw Malta. Mil-lokalitajiet kollha li hawn f'pajjiżna, Paġevil ġie indikat bħala l-iktar post razzist f'Malta. Il-biċċa l-kbira tal-istabilimenti ta' xorb ma jħallux persuni Afrikani jitlu u jiddivertu minkejjer ma jkunu qed jagħmlu xejn ħażin. Huwa bħal dan il-każ li koalizzjoni ta' qdiet mhux governattivi, studenti, akkademiċi, kittieba, lecturers, immigranti u artisti jingħaqdu flimkien biex jitkellmu bleħen wieħed kontra ir-razziżmu. Permezz ta' kampanja Ejt le għar-razziżmu aħna l-kol umani se jitwassal messaġġ ċar li għalkemm mhux il-Maltin kollha huma razzisti, ir-razziżmu u diskriminazzjoni huma illegali u jridu jifqu minnu fih. Tkellimna maċ-chairperson ta' din il-koalizzjoni hemm Buġeja dwar l-iskop ta' din il-kampanja. Għataw ħafna razziżmu f'Malta format soċjali kif ukoll istituzzjonali, pereżempju nafu li Paċevil fin-night clubs lanqas biss iħalluhom jitlu lin-nies suwed, l-immigranti, din hija xi ħaġa kompletament illegali u trid titwaqqaf u jrid jibda jsir xi ħaġa fuqha. Nafu wkoll li kun hemm każijiet ġieli li jiġu rrapportati ma mbagħad xejn ma jiġri. Jew inkellem nies li jafu li jekk jirrapportaw xejn ma jiġri inkella allura qas biss jirrapportaw. Ir-razziżmu istituzzjonali u soċjali huwa problema mifruxa f'Malta. L-atmosfera ta' ostilità li ħossu l-immigranti taffettwa b'mod ħażin il-kwalità ta' ħajjithom. Isostnu li hemm xufiera tal-karozzi tal-linja li ma jifqulhomx, sidien ma jidux jikrunhom l-appartamenti u postijiet tax-xogħol li ma jaċċettawhomx minkejja li għandhom il-kwalifiki meħtieġa. Jispjega aħjar Mohammed Saleh Taher, Sudanista ta' 29 sena li wasal Malta b'dajsa f'Ottubru ta' 6 snin ilu. L-iktar ħaġa mhux qed naħis li n-nas persuna li huma rassizm, għax li jekk itħaltu ma' n-nas jagħrfu l-persuna, il-Maltin mhux rassizm, imma r-rassizm dak il-bosta baġġa fil li ma titmur baġġa fil tħess ruħak vera b'bost ba' rassizm u mhekk tiddejja vera li ma titħol għidlek inti għax iswod ma tistax jidħol u dik il-ħaġa li trid tinbadil bil-forsi. Biex jiġi melu pir-razziżmu f'pajjiżna, wieħed irid l-ewwel jaċċetta li din il-problema verament teżisti. It-tieni jridu jingħelbu l-kunċetti żbaljati li minħabba fihom jinbet ir-razziżmu li l-organizzaturi jagħmluha ċara li mhix takkuża lil-Maltin b'razziżmu iżda jridu aktar edukazzjoni fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni.